Nixtiequ nħallukom dan il-filmat li konna għamilna aħna għal-jum l-Ewropa ta' 5 snin ilu 2015. Dak iż-żmien kulħadd sa ta' kien għadu joħroġ fi triq u għamilna din il-flash mob kollaborazzjoni mal-Orkestra Nazzjonali. Araw, għadi kienet immexxija, it-tim tagħna kienet immexxih Angel House. Nsellmilha minn hawnhekk. Din hija il-flash mob li konna għamilna mal-Orkestra Nazzjonali għal-jum l-Ewropa. Grazzi ħafna, il-għalli tajjeb narawkom il-ġimgħa d-dieħla.